Kważi €500,000. Daqshekk kien jiswa pakkett li Gvern Nazzjonalista ħejja Richard Kakija Caruana wara li kien sfiduċjat mill-Parlament Malti f'Ġunju tal-2012. Richard Kakija Caruana li tul is-snin kien f'pożizzjonijiet pubbliċi b'għażla diretta ta' Prim Ministri Nazzjonalisti kien spiċċa minn rappreżentant permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea. Wara li spiċċa tilef il-fiduċja tal-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna, Kakija Caruana ngħata kważi €180,000 f'terminal benefits. Ħallsuh ukoll iktar minn €36,000 f'notice payments. Filwaqt li ħa wkoll rimbors tal-lif li kważi laħħaq l-€40,000. Dan għal total ta' €255,933. Minn barra dan €250,000, Kakija Caruana kien intitolat ukoll għal dak li ssejjaħ bħala allowance ta' tranzizzjoni. Dan kien ta' €6,265 fix-xahar għal 3 snin. Kakija Caruana għamel snin twali servi ta' strateġista ewlieni fil-Partit Nazzjonalista u kien wieħed minn dawk li dejjem imbotta lil Simon Busuttil. Illum għalkemm forsi iktar minn wara l-kwinti għad għandu sem importanti fil-Partit Nazzjonalista, tant li dan kien evidenti bil-preżenza tiegħu waqt il-konvenzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar l-ambjent.